Il-Ministeru mhux intis fuq is-settur tas-sajd u qed jieħu pariri żbaljati. Sostna dan is-Segretarju tal-Kooperativa tas-Sajd Malta, Jason Grixti. Il-Gazzetta Malta Today il-ħadd irrappurtat kif il-Ministru Anton Refalo qed jinjora b'mod kostanti lil din il-kooperativa li tirrappreżenta l-maġġoranza tas-sajjieda żgħar. L-istess kooperativa qed tgħid li l-Ministeru jirreaġixxi għal komplessitajiet ta' din l-industrija fl-aħħar mumenti u li l-Ministru iktar qed jagħti każ lil kooperativa oħra l-Għaqda Kooperativa tas-Sajd. Il-Kooperativa tas-Sajd Malta tikkontesta l-fatt li l-kwoti għas-sajd tat-ton li ħarġu għall-ewwel darba għas-sajjieda ta' bastimenti ta' inqas minn 12 metru iridu jerġgħu jiġu mġedda. Huma qalu li ħafna minn dawn is-sajjieda investew fil-bastimenti u t-tamir tas-sajd u issa hemm minnhom li qed jirriskjaw li jispiċċaw b'xejn jekk uħud minnhom ma tiġġeddidilhomx il-liċenzja. Il-Kooperativa tas-Sajd Malta qalet li ilha 3 xhur titlob laqgħa mal-Ministru Anton Refalo dwar kwistjoni oħra dik tal-lampuki u għadhom qed jistennew risposta.